Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul nieda diskussjoni fuq livell nazzjonali mal-imsieħba soċjali u mal-esperti dwar ir-right to disconnect, fejn il-ħaddiem ikollu dritt li jaqta' kompletament wara l-ħinijiet regolari tax-xogħol. Dr. Ellul qal li l-introduzzjoni tar-right to disconnect se twassal għal qalba kulturali u bidla fil-mod kif inħarsu lejn is-suq tax-xogħol. Hekk kif studji internazzjonali juru b'mod ċar li xogħol żejjed wara l-ħin normali wassal għal stress u piż żejjed fuq il-ħajja personali. Għaldaqstant qal li għandna nibdew inħarsu lejn ix-xogħol bħala xi ħaġa li għandha valur iżda b'mod rispettuż. Is-Segretarju Parlamentari qal li Malta temmen li għandha tagħmel dan il-pass qabel tali dritt jiġi impost fuqna mill-Unjoni Ewropea bħala direttiva one size fits all. F'konferenza li laqgħet flimkien bosta esperti fis-settur, unions u rappreżentanti ta' min iħaddem, Ellul spjega li dan hu l-punt ta' tluq biex jinstab mudell f'dan ir-rigward li verament ikun modern u li jagħmel sens għad-daqs u l-ekonomija ta' pajjiżna. Ħabbar ukoll li se jkun qed jagħmel talba uffiċjali biex is-suġġett jitqajjem fih dan il-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD. Illum huwa punt ta' tluq importanti għal pajjiżna fejn ftaħna diskussjoni dwar the right to disconnect, ġifieri dak id-dritt tal-ħaddiem li wara ġurnata xogħol ikollu dritt li jitfi u jinqata' kompletament biex igawdi il-ħin liberu tiegħu. L-għala ħari jibqa' illi nibqgħu nilħqu bilanċ bejn id-drittijiet tal-ħaddiema u min iħaddem biex pajjiżna nkomplu ntejbu il-family friendly measures. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg li hi responsabbli mill-ugwaljanza u r-riformi tennit li f'Malta l-kwistjoni tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali ilha tiddomina d-diskors pubbliku iżda llum aktar minn qatt qabel qiegħda fil-quċċata tal-aġenda nazzjonali. Illum kellna l-opportunità li niddiskutu mal-imsieħba soċjali bħala gvern dan huwa wieħed mir-riformi li nixtiequ nagħmlu sabiex nassiguraw li dejjem nilħqu l-mira ta' kwalità ta' ħajja aħjar għaċ-ċittadini tagħna.